fängt halt wieder weg. Ich schuld bald l'affariet, man ich vermutsch. Fil verità man dek għalfej, tifhem xejn. L-importanti li nifhem jien. Issa, x'min tixqed nifhem? Għandek raġuni, ma qed tinsa biċċa importanti. Ma nies li jaħdmu magħna u ġew, jien nidher. U inti taf daqsi li mhux faċli biex insibu nies iddedikati u li tista' tafhom jaħdmu magħna. Possibbli kellek għalfej toqtlu għajt. Dak il-punt. Lakin id-dedikatu lanqas tajna nafdaw. Allura għajntek daqsxejn. Aħjar waħdek u l-ħin kollu tħares fuq spallejk inkella imdawwar u minn għalik li protett. Mbagħad tpetpeta għajnejk u ssib xi stalleġġa nofs sidrek. Imma konna qed nagħmuħta. Mela x'nista' ngħidlek, anke jien kont qed naħdem. Hekk issa ħadd ma baqgħu dubju, inkluż int. Min jiżdoq miegħi ma jqumx. Din biss ma tistax tifhem Silvio. Issa fejna fien hemm xi ħaġa oħra li ma tistax tifhem. Jew issa f'daqqa waħda fimta. Le. Ma fhimx xejn fil-fatt. Issa rassanjat ruħi. Mela nfhem ilek. Biex jira empati lefti tal-liet il-lek l-apprentist. Ninsistu li jilbsu l-balaklava mhux biex nipproteġi lilhom, ma biex nipproteġi lili nifsi minnhom. Hawn ġewwa hawn nies dispensabbli bħal dawn li qegħdin jippreparaw id-droga. U hemm nies bħali li ma jista' għalihom ħadd għax jiena ndawwar b'sur. U li dewwa li għandna mbarra ma jista' jagħmlulna xejn. Naf li se tinsta ma' stramba, ma l-akbar teddida li aħna għandna ġew ġejja minn daw in-nies li qed jassuna. Bħal dak li qtilt kisaw bidetent, pereżempju. Iva, bħal dak. Dawk importanti li jilbsu l-balaklava biex ma jkunux jafu li xulxin. Jekk jinġek binaw li l-um se jagħmlu li xejn. Għax jiena mdawwar b'sur. Ma jaf ikun hemm xi wieħed li jiġġa kbina lill-ieħor u jkun irid issalva ġildu. U jiena għalhekk nipproteġihom nagħtilhom wiċċhom baskla. Biex hekk inkun qed tipproteġi li l-nifsi. Fimt issa. Ejja ngħidu li fimt. Issa mhux aħjar iserraħ li rasi u tgħidli kif inhu miex ix-xogħol. Għax inhu li nkabru s-suq jekk ma nlaħqux mad-domanda. Kif diġà għatlek jiena fejn idħol jien tista' serraħ rasek fuq kollox. Il-produzzjoni mhix jasew kif qed tara. U hawnhekk kull ma qed inħalli hu dak li nipproduċu fil-jum biss. Mbagħad l-għada niġi hawnhekk niġbor kollox u mmur naħbel hemm mulha. U hekk meta jkollna kollox nies niġbor kollox u mmurru wassal il-konsenna. Hekk jekk jiġri xi ħaġa sa ma tasal il-ġurnata ningieref nista', imma dejjem ma joħroġlix. Tafdal ħadd Silvio, ħsiebek hawn. U tista' tkun moħħok mistrieħ. Għax bħalma diġà għatlek, jiena protett. U inti bħali għax qed nipproteġi kien. Dawk il-maskli idha jfuhom lin-nies jidhru jibżgħu. Il-juni bħalna jistaħbew wara xejn.